Għaddejjin ix-xogħlijiet biex tkompli tissaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni fil-Ħamrun Santa Vendra u l-Imsida, b'kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta u Transport Malta li Malta poġġiet ma' 6.5 km ta' cables ġodda taħt l-art b'investiment ta' 2.5 miljun euro. Xogħol li se jkompli jwassal għal konnettività aktar b'saħħitha bejn iċ-ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imrieħel u bosta substations fil-lokalitajiet imsemmija. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli u ċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Rajin Fava żaru dawn ix-xogħlijiet li jinsabu fi stadju avvanzat. Filwaqt li ringrazzjat ir-residenti tal-lokalitajiet għal kollaborazzjoni f'dan il-perjodu, il-Ministru spjegat kif il-proġettu parti mill-viżjoni wiesa tal-Gvern għal settur tal-enerġija aktar moderni tejjeb il-livell tal-għajxin tal-familji u n-negozji. Għedin nitkellmu dwar xogħol li għaddej f'toroq li huma arterjali u allura bil-ħidma li għaddejja koordinata bejn l-Enemalta, Infrastructure Malta u Transport Malta għedin naraw li dawn ix-xogħlijiet isiru kemm jista' jkun fl-iqsar żmien possibbli. L-Inġinier Fava spjega kif ix-xogħlijiet qed iwasslu għal żewġ konnessjonijiet ġodda ta' 11 kV bejn iċ-ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imrieħel u substations fil-qalba tal-Ħamrun u l-Imsida. Grazzi kemm għall Kunsill Lokali kif ukoll Transport Malta u Infrastructure Malta ħafna mix-xogħol ukoll qed isir ippjanat matul l-iljieli dan sabiex inkunu nistgħu innaqsu kemm jista' jkun l-inkonvenjent kemm tan-negozji kif ukoll tar-residenti. Sa dan it-tant minn tarif li nata fil-Parlament jirriżulta li t-tisħiħ tad-distribuzzjoni tal-elettriku wkoll għaddej b'saħħtu fil-Gżira u Ċija fejn sa tmiem din is-sena se jkunu tpoġġew ma' 18 km ta' cables ġodda. Il-Ministru Dalli ħabbret li bejn is-sena li għaddiet u l-bidu ta' din is-sena diġà tqedu 8 km minn dawn il-cables fosthom biex tiġi konsolidata l-konnessjoni bejn ir-Rabat u Marsalforn. Minn barrekka 10 km oħrajn ta' cables se jkunu qed isiru sa Diċembru l-ġej. Dan huwa ammont sostanzjali meqjus li fil-pajjiż kollu ġew aktar minn 30 km ta' cables.